Il-Kummissjoni Ewropea tibqa' tieħu bl-ikbar serjetà l-ġlieda kontra il-mibeda online u issa ppubblikat it-tieni rapport ta' monitoraġġ wara illi sena ilu l-istess kummissjoni u 4 pjattaformi importanti tal-midja soċjali ħabbru kodiċi ta' kondotta. Dan il-kodiċi jinkludi sensiela ta' impenji minn Facebook, Twitter, YouTube u Microsoft biex jikkumbattu t-tixrid ta' dan il-kontenut fl-Ewropa. Evalwazzjoni mwettqa minn organizzazzjonijiet mhux governattivi u korpi pubbliċi f'24 stat membru li ħarġet fl-ewwel anniversarju tal-kodiċi ta' kondotta turi li l-kumpaniji msemmija hawn fuq għamlu progress sinifikanti fis-segwitu tal-impenji tagħhom. Tul analiżi ta' siġġimat f'Malta kienu irrappurtati 15 il-każ. F'kull każ minn 3 rapportati mill Malta Gay Rights Movement li f'Malta ħadu sehem bħala parti minn dan il-proċess, issit qabel li r-rapport kien ġustifikat għaliex il-kidba kienet illegali u neħħija. Jirriżulta li bħala medja madwar l-Ewropa f'59% tal-każijiet il-kumpaniji tal-IT wieġbu għan notifiki dwar diskors ta' mibeda illegali billi neħħew il-kontenut. Dan huwa aktar mid-doppju tal-livell ta' 28% li ġie rreġistrat sa 6 xhur ilu. L-att ta' notifiki riveduti f'24 siegħa żdied minn 40% għal 41% fl-istess perjodu ta' 6 xhur. Facebook huwa madankollu l-uniku intrapriża illi tikseb għal kollox il-mira li tirrevedi il-maġġoranza tan-notifiki f'ġurnata. Meta mqabbla ma' sitwazzjoni ta' 6 xhur ilu l-kumpaniji tal-IT saru jiġġestixxu aħjar in-notifiki miċ-ċittadini bl-istess mod bħal dawk mingħand organizzazzjonijiet li jużaw mezzi tal-midja ta' min jafdhom. Madankollu għadhom jippersistu xi differenzi u r-rati ta' tmexxija globali għadha baxxa meta in-notifika tkun ġejja mingħand il-pubbliku. Fl-aħħar nett il-monitoraġġ juri li filwaqt li Facebook jibgħat feedback sistematiku lill-utenti tiegħu dwar kif ġew ivvalutati n-notifiki tagħhom, il-prattika fost il-kumpaniji tal-IT hija pjuttost differenti. Il-kwalità tal-feedback li hija r-raġuni għad-deċiżjoni hija qasam fejn jista' jsir aktar progress.